live minn studios ta' Television Malta. Dawn huma l-aħbarijiet. Taw b'aktar aħbarijiet bil-Maltinat li darbtejn insiru tfal. U f'dan is-servizz se naraw kif permezz tal-ġugarelli u r-rakkonti tal-istejjer ġie varat proġett li jnaqqa' flimkien l-anzjani ma' tfal. Naraw. U mill-pupi u l-ġugarelli l-istorja fid-dinja ta' tfal issir realtà. Meta l-ġenerazzjoni tan-nannit tidħol qid fih fid-dinja ta' tfal fejn l-istejjer tal-ktieb jieħdu l-ħajja bil-lok tal-ġugarelli. Jekk inti tilab ma' tfal u turihom it-tfal, xisima aħna nuru illi għad baqa' skop għalina, maħniex kart anzjan skaduti, imma anki it-tfal japprezzaw dak li jistgħu intuhom. Fil-proġett imsejjaħ Nannu Project hemm issemm ukoll ta' Carmel Kawki, awtur popolari tal-kotba ta' tfal, li spjega lil Television Malta il-pjaċir li jieħu meta jirrakkonta l-istejjer lit-tfal. Unna dilom stajem il-kodba tijaj. Allora meta storja li vintajt jena qed interessom, ta' tini pjaċir, Rudi, ta' tini soddisfazzjon, forsi iktar minn pjaċir. U l-fatt li jistaqsuk fuq, tara l-tfal għandhom dil-ħerqa li jridu ikun jridu jafu, dejjem jridu jafużi. Meta tfal jilabu bil-ġugarelli jimirħu f'baħar ta' immaġinazzjoni. X'tibda timmaġina meta tkun qed tilab bit-toj? Li jkun hemm xi nies f'xi baħar U smor salvom, għafajetek. Tanik bernix inkun princess minna bil-kasil. Nikun għaddej fuq il-bahar me t-dirra. U nubdan u għafna pjaċir intu. U nubdan fejer ta' parti għomdu ċene. Il-segretarju parlamentari Mario Galia għalilna kif meta jiltaqa' ma' tfal tiġih nostalġija tal-lok fit-tfulitu fir-raħal ta' żejtun. Kontara dak iż-żmien ħafna ħafna tajrit jew malotċi tiru, l-lum rari tara waħda, ġifieri kienet konna nilabu tieħu gost tilab imma kienet ovvjament l-obġib totalment differenti mill-lum. Il-kumpanija Playmobil illi tilqa ma' 60,000 tifel u tifla fis-sena biex jilabu bil-ġugarelli tagħha qed tistieden iktar nanniet biex jissieħbu fil-proġett li lan tiegħu hu li jagħti ħajja. L-dinja tal-fantazija u l-ħin prezzjuż tal-lob.